Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw il-festa tal-familja Mqazza. Hija mqazza x'fiha hemm persuni qaddisin. Imma hija mqazza li żjed minħabba l-preżenza sabiħa u straordinarja ta' Ġesu. Ejjew nitolbu f'din il-qudiesa l-familji kollha tagħna. Waqt li jiena nixtieq nirringrazzja lil Alla ta' ħafna minnkom li qegħdin fil-qasam tal-appostolat tal-familja, imberikkom u f'isem Ġesu nirringrazzjakom. Fil-bidu dan il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġie, inrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal b'tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, il-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int tajtna eżempji mill-isbaħ fil-familja Mqazza. Għamel insiru nixbħuha fil-virtujiet tal-ħajja tad-dar u fir-rabta tagħha ta' mħabba. Ħaniġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna tqalet u meta wasal żmienha wildet iben u sammietu Samwel għaliex kif qalet hi tlabtu lil Mulej Elkana bil-familja kollha tala joffri sagrifiċċju ta' kull sena lil Mulej u jtemm il-weda tiegħu. Imma Anna ma teletx għaliex qalet lil żewġha meta nkun ftamt it-tifel imbagħad nieħdu biex jidher quddiem il-Mulej u jibqa' hemm għal dejjem. U meta fatmitu, Anna tellet lil bina magħha fid-dar tal-Mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, efa tqiq u żaq imbit. U marret bit-tfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu it-tifel quddiem Eli u qaltlu: Nitolbok Sidi, daqskemm int ħajl Sidi,
Jien dik il-mara li kienet wifqa hawn ħdejk titlob lil mulej. Għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej laqat talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien se nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej. U qiemu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, ħenjin dawk li jagħmlu f'darek mulej flimkien. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħ u bruħi u ġismi lill-Alla ħaj flimkien ħenjin dawk li jagħmlu f'darek u ma jfaħruk għal dejjem. Ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom li għandhom għal qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju flimkien. Mulej Alla tal-eżerċiti, isma' talbi, għati widen Alla ta' Ġakob. Ħares o Alla lejn it-tarka tagħna, ħares lejn is-sultan il-midluk tiegħek flimkien. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżis, araw bliema għożża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu ulied Alla. U hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna ulied Alla. Imma se nkunu l-qoddim mhuwiex irrevelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla. U kull ma nitolbuh naqalawh minn għandu għax qegħdin inżommu il-kmandament tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissina hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina bl-ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wifqa għall-Evanġelju. Mulej iftħilna qalbna biex nifhmu dak li jgħid ibnek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Kull sena il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal festa tal-Eid.
Meta kellu 12 sena, telaw ukoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet, qabdu triq lura, imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu l-ġenituri tiegħu. U ma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fiċċew fost rabathom u n-nies li kienu jafuhom ma sabuhx. U għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju, bil-qiegħda f'nofs l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u t-tweġibiet tiegħu. Kif raw instamtu, u ommu qaltlu ibni, dan għaliex għamiltilna hekk. Ara, missierek u jiena konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U qalilhom, u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom. U ommu kienet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. U hekk Ġesu baqa' jikber fil-għerf, fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Ħanibda b'kummentarju viżiv. Tieħdux qatra mhux sendu. Min ma jafx din il-pittura ta' Murillo, is-Sagra Famiglia, imur fuq l-internet jagħmel Google Murillo Holy Family. Ma jekk għandkom idea imqar remota ta' din il-pittura famuża tas-Sagra Famiglia ta' Murillo. Hemm il-bambin Ġesu fin-nofs ta' 12 sena pratikament, jiġifieri tifhem imqareb ta' 12 sena. Hemm San Giuseppe u l-Madonna u mbagħad fuq hemm l-Ispirtu Santu u l-Missier. Jiena tolqotni ħafna din il-pittura ta' Murillo għaliex hemm Trinità orizzontali, San Giuseppe, Ġesu u l-Madonna, u hemm it-Trinità qaddisa li hija vertikali l-Missier, l-Ispirtu Santu u Ġesu li huwa liben. U allura Murillo b'mod sottili ma qawwi ħafna li Ġesu jirrappreżentah fir-rwol doppju tiegħu. Liben ta' Alla, it-tieni persuna tas Santissima Trinità, magħmul bniedem. U allura miegħu għandu lill-ommu li ġarritu fil-ġuf tagħha l 9 xhur u lill-missieru legali. Qed ngħidlek għaliex fil-Vanġelu li għadna kemm smajna mit-tieni kapitlu ta' San Luqa, Ġesu għandu żewġ missierijiet. Hija l-ewwel darba li b'mod ċar meta tindirizza lil Ġesu u semmi lil Giuseppi quddiem il-barranin, il-mama tiegħu Marija tgħidlu ibni,
Dan għaliex għamiltilna hekk, ara missierek u jiena konna qegħdin nifittxuk b'qalbna maqsuma. Qed tgħid għal Giuseppi missierek. Il-Madonna taċċetta il-missjoni straordinarja ta' Giuseppi li jkun missier ta' Ġesu mhux fl-ordni ta' tnissil imma quddiem il-liġi u bil-missjoni tiegħu li jħarsu. Ġesu jirreferi għal missier ieħor. Għalilhom u għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Mela nistgħu ngħidu li f'żewġ versi hemm żewġ missierijiet ta' Ġesu. Il-missier ta' din id-dinja li huwa Giuseppi u l-missier fl-ordni ta' Trinità Qaddisa. Din hija xi ħaġa li għandha tispiralna dan il-ħsieb li se naqsam magħkom. Jalla f'kull familja tagħna ikun hemm l-għoża li aħna niftakru li għandna missier fis-sema li qed iħarisna u li qed jibnilna id-dar tagħna. Mhuwiex il-missier li joħroġ għax-xogħol filgħodu li ritorna u li il-fer tiegħu hija l-għoża ta' wliedu ta' martu imma missier li huwa ħallieq u għall-imħabba. Kull familja tista' tgħid il-kliem ta' Ġesu. Jien għandi nkun f'dak li hu ta' missierna, differenti minn Ġesu, ta' missierna. U xi tfisser li tagħmel ir-rida tiegħu. Ma nixtieq ukoll naqsam sib ieħor. Hawnhekk il-Ġesu narawh f'mument imqareb tiegħu. Mument ieħor meta jkun naqra mqareb huwa meta taqbiżlu u jibda isawwat il-min hemm fit-tempju. Għax il-Ġesu kienet taqbiżlu wkoll iċ-ċinga. Bħalma jiġri lilna. U kien ikollu reazzjonijiet ukoll mhux ħelwin, jiġifieri ma nafx hekk qaċċrajtu il-pittura ta' il-Greko Ġesu jkeċċi il-bejja mit-tempju, il-illa ta' din il-figura li hija estiża bis-sawt, ġifieri mhijiex tal-bambin ħelu tax-xema li fix-xemx Maltija jdub. Darba ħdejna kien hemm waħda kellha bambin tax-xema minn dawk l-antiki, mlibsin bil-mant aħmar. Hemm minnhom dan mejjer rasu, imma għax bix-xemx li kien hemm wara ħġieġa beda jdub. Ma kienx miraklu, kien sempliċement bambin tax-xema li beda jdub. Ma Ġesu mhux hekk. Illum qegħdin narawh ukoll jikber ta' adolescent li qed jiġġieled għall-awtonomija tiegħu. Min għandu jew kellu tfal f'din l-età, aħna wkoll wara kollox konna f'din l-età, jifhem mal-ewwel li Ġesu ta' 12 sena b'mod speċjali f'kultura fejn ta' 16 inti kont tiżżewweġ, ta' 12 inti adolescent li għandek iżjed mill-awtonomija tiegħek, dan qabad u ddeċida imma lilhom qasmilhom qalbhom. Meta nitlob fuq din is-silta tal-Vanġelu niftakar fil-familji li minħabba problema jew oħra li l-Ġesu jgħidulu għaliex għamiltilna hekk.
konna qegħdin infittxu qalbna maqsuma. Għax meta jgħaddi minn fuqna l-mart, jew nkella xi kriżi fil-familja, aħna donnu nitilfu wkoll is-sens tal-preżenza ta' Ġesu. Il-qalb maqsuma tagħna tkun qiegħda tfittxu mitlufa. U din il-karba ta' Marija, ommu, issir ukoll il-karba ta' tant familji. Għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Il-mulej jgħidilna hekk għax ir-risposta jiena dejjem magħkom. Dil-familji tagħna Ġesu jgħidilna jiena Emanuel, Alla magħkom. Meta minħabba id-djufija tal-bnedmin, minħabba xi kriżi jew mument ta' dlam intom tħossuni l-bogħod, tfittxuni u forsi ma ssibunix, tibżgħux, jiena magħkom. Ejjew nitolbu biex il-familji tagħna li forsi tilfu s-sens tal-preżenza ta' Ġesu f'nofshom ma jibżgħux jerġgħu jiskopruh anke fis-salib ta' tbatija. Jiena nitlob ukoll għall-familji li forsi fil-pitazz tal-ħajja m'għandhomx kollox dritt bħal ta' kulħadd. Biex infakkarhom dak li għedna aħna l-isfijiet fl-ittra tagħna fil-bidu tas-sena tal-ħniena. Li Alla m'hemmx għalfejn joqgħod jara l-pitazz ta' kemm ġibna stars qabel kun jagħtuna l-stars twaħlilna star it-tiġi. Biex tgħidlek iva, jiena se nħobbok għax inti raġel sew jew mara eżemplari. Il-mulej ħenna lina jħobbna fis-sitwazzjoni li qegħdin fiha u jerfana għax ismu Alla li salva, Alla li saħħaħ, Alla li jerfa. Nitolbuh għal dawk li qegħdin jippreparaw għaż-żwieġ biex isibu fostna mhux biss eżempju ta' fedeltà imma wkoll sosten. Uħud miż-żgħażagħ inħosshom qegħdin jibżgħu mill-impenn ta' żwieġ. U da xi tridu? Dan ir-rabta kollha min irida. Hija sfida. Ma noqogħdux nieħbew wara subajna, hija sfida rridu nkellmuhom ċar lil eżiż żgħażagħ tagħna li veru. Anke l-apostli meta Ġesu qalilhom fuq il-liġi li jisma' dan għal dejjem ta' qalulu mela-aħjar ma jiżżewwiex dak li jkun. Qalilhom. Daw l-apostli ħaseb waraħna. Qalilhom għal bniedem jista' jkun impossibbli, ma Alla xejn mhu impossibbli. U din il-kelma li l-anġlu qal lil Marija Ġesu jgħidha lilkom. U għalhekk kemm ħaġa sabiħa li meta nitolbu lill-familja mqazza ma nitolbux biss lil Giuseppi, lil Marija u lil Ġesu, imma niftakru wkoll l-iben ta' Alla magħmul bniedem Ġesu qiegħed f'kollegament kontinwu mal-missier tiegħu. Qiegħed f'dak li hu ta' missieru u jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu Santu biex niġġeddu kuljum. Ġesu baqa' jikber fil-erf, fis-snin u fil-grazzja, quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Jiena nitlob għall-familji tagħna biex jibqgħu jikbru fil-erf, fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu nuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Qessem u jgħat fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jumu mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mdija waħda għal-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Irresqulek mulej it-talb tagħna bl-interċessjoni tal-familja Mqazza ta' Marija u Giuseppi. Nitolbu għal Papa Franġisku, il-kap tal-familja kbira Talla, sabiex quddiem id-diffikultajiet u l-isfidi ta' żminijietna jibqa' jmexxina lejn dak li Alla qed jitlob minna, il-poplu għażiż tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Għal-familji Maltin u Awċin li għandhom għal-qalbhom il-valuri tal-Vanġelu u għal-ġenituri li qed jagħmlu minn kollox biex irabbu lil uliedhom fl-għoża u fl-imħabba ta' Ġesu biex fik mulej isibu s-sigurtà tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Itfa' ħarstek mulej fuq il-familji li jinsabu għaddejjin minn xi tip ta' niket, mart jew inkwiet. Nissel fil-qalb tal-membri il-kuraġġ u t-tama fik. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Għal-mejtin tal-familji tagħna, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem u l-grazzja li jgawdi l-faraġġ ta' mħabbtek għall-eternità. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Issa naqraw it-talba li hemm fuq wara tas-Santa li sibtu fuq il-bank. Mhux fuq il-bank ta' fuq is-siġġu. Siġġu. Għedu flimkien. Mulej. Aħna nikkonsagrawlek l-imħabba tagħna lejn xulxin u lejn uliedna u nitolbuk li ssar tal-dejjem f'kull membru tal-familja tagħna u tieqaf magħna f'kull ma nagħmlu u ngħidu biex aħna maħudin flimkien din l-art ninġabru l-kol miegħek fid-dar tiegħek tas-sema. Nitolbu għal-familji kollha ta' din il-parroċċa u ta' din l-għaqda fl-imħabba fost il-miżżewġin, ieqaf mat-tfal u żgħażagħ, kun il-qawwa tal-mordda, l-għajnuna tal-foqra, il-faraġġ tar-romol u missier il-bniedem kollha. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talbhom li tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Nifferti l-fantasma fuq il-karti, l-ewwel bxara ta' faraġġ.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missir li jista' kollu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tal-paċi tagħna miegħek. Fiċċju kontawni nitolbuk li għat-talb tal-Verġni Ommalla u ta' San Giuseppe twettaq il-familji tagħna fil-grazzja tiegħek u sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Biħillu midda qudiemna l-emil tal-għaġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċiti, iswedu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna l-oli tas-smowit, imbirek li ġej f'isem il-mulej. Osanna l-oli tas-smowit. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, bħal ħobs, ratti l-ħajn, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa rat il-ħaj, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u mal-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Appost u mal-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltratek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-diġrij, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-biġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna u l-qawwa u l-glorja għaddejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Bla tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li int trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi n-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejna. الجسم والدم تاع كريستو هذا حياة دائمة.
Hija drawwa sabiħa ħafna li f'dawn il-ġranet aħna nifirħu nagħtu x-xewqat it-tajba lil xulxin min jixtieq jagħti l-awgurju x-xewqat tajba lil Monsinjur Arċisqof u lill-isqfijiet tagħna jista' jagħmel dan għada fil-kurja tal-Arċisqof il-Furjana bejn l-10 u nofsinhar. Nhar il-ħamis l-aħħar jum tas-sena. Nirringrazzjaw lill-Alla fil-knejjes tagħna għal dak kollu li għamel magħna l-mulej matul din is-sena u nitolbu ħidina l-għajnuna għas-sena l-ġdida. Hawn fil-Konkatedral nhar il-ħamis l-aħħar tas-sena se nibdew daqsxejn iktar tard mis-soltu. Il-programm se jkun fis-6:15 isir il-kant tat-talba ta' filgħaxija tal-għasa minn l-Monsinjuri u fis-6:30 Monsinjur Arċisqof imexxi l-quddiesa ta' ringrazzjament tal-aħħar tas-sena u flimkien inkantaw it-tedew l-innu tarat il-ħaj. Bħal għada 8 ijiem mbagħad l-ewwel ħadd tas-sena fis-sena se taħbad il-festa tal-Epifanija it-Trere. Fid-9:15 ta' filgħodu Monsinjur Arċisqof ukoll imexxi quddiesa sabiħa solenni tal-nhar l-Epifanija bid-9:15 li fiha wkoll jaċċetta il-wedid ta' żewġ seminaristi fil-kandidatura li se jibdew il-ħajja għas-saċerdozju. Tinfakkar li nhar l-ewwel tas-sena hawnhekk ukoll konna l-quddiesa fid-9:15 li se jiċċelebra Monsinjur Arċisqof Emeritus Pawlu Cremona u fil-parroċċi tagħna u anke hawnhekk nhar il-ġimgħa il-ħin tal-quddies ikun bħal ta' nhar ta' Ħadd. Grazzi. Nitolbu. Missier aktar ħanin tajjixna bis-sagramenti tas-sema. Għamel li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-familja mqazza biex wara t-taħbit ta' din id-dinja nissieħbu magħha fil-ġenna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.